fit-Tony Bezzina Stadium, partita mill kampjonat bħu fi-premier bejn il-team ta' Valletta kontra il-team ta' Balzan, rebħa minne ma' team ta' Valletta bliskor ta' u Gol ta' team ta' Valletta li jasal fi-43 minuta fejn kenna li l-Mario Fontanella jisraq ballun tajjeb, jaddi il ballun il-qoddim fil direzzjoni ta' l-player Lucas Campos Ribeiro bil ta' Balzan Loff Agostin jidder jamel devjazzjoni jitfa' l-ballon fi stess biex bekkal etla ewwel taqsima. Partita li kienet wahda pjaċevoli fl-45 minuta bil-ballun telaw niezel, pero il-tim ta' falletta nettament għal-u fil-vantaċ. Fittin da' sima, fl-54 minuta, balzan kważi ġabu għu ta' dro. Il-referita partita, Fejodor Zammit, jordna illi għalek nem daħla ġejkom blendusa mid difensur ta' valletta għal-friki, ktar rego tal-vantaċ, pero l-player. attakant ta' balzan għande. Aleska Andedjevic kien f-pozizjoni ta' off-site u għallura għara konsultazzjoni għanki ma' l-assistent referi, il-referi dar l-ura f-deċizjoni tijaw u ta' frikik favur il-tim ta' Balzan. Li minnu ma' kenda lebta' jessitu għal-tim ta' Balzan. Fostu kol il-protesti minna ħata' z timijiet emmek mill komplement tal partita min l-54 minuta l-qoddim Valletta komplew jikkontrollaw il-partita baqaw l-iktar huma perikolużi bit-tim ta' Balzan jipprovaw paraw bil-kontra ta' kedaħħom però sfortament ma nixxhom xizibu xiebka il żewġ timijiet bil-bio fi ta' partita jiġu fodat l attakant ta' Valletta propju Kajo prado biex hawn għak riżultat finali Valletta wieħed Balzan xejn Bereferi ta' parida kien Feodor Zamit.